Minn 1052 kumpanija li jikkwalifikaw huma 144 biss li jimxu mal-liġi li titlob li dawn jimpjegaw 2% persuni b'xi forma ta' diżabilità. 908 kumpaniji lanqas qed ilaħqu ma' kwart tal-obbligazzjonijiet tagħhom skont din il-liġi. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat li żied jgħid li minkejja li l-inklużjoni fid-dinja tax-xogħol toffri sfida, il-Gvern se jkompli bl-implementazzjoni tagħha fejn min ma jsegwix din il-liġi iħallas biex persuni b'diżabilità jitħarġu, jingħataw xogħol u tinħolqilhom infrastruttura aħjar. Mhix aċċettabbli fil-fema tiegħi, hija xi ħaġa li definitely il-Gvern ħajbqa' miexi fuqha, ħankunu qegħdin naraw biex insolvu l-problemi tekniċi imma il-rieda politika, ir-rieda illi nwettqu qiegħda hemmhekk u ħatibqa' hemmhekk. U anzi fil-verità jekk xejn żdiedet. Il-Prim Ministru għal dan fl-eluq ta' seduta blisem il-Parlament tal-Persuni b'Diżabilità bit-tema Teknoloġija aċċessibbli għażliet aħjar. Din kienet 12-il darba li saret l-inizjattiva tal-Parlament tal-Persuni b'Diżabilità imma l-ewwel darba li saret fil-plenarja, hekk kif il-Parlament antik ma kienx aċċessibbli u dis-sessjoni kienet issir f'Kamra tal-Kumitati. Iċ-Ċermen tal-Kunsill Nazzjonali Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna qal li l-messaġġ tiegħu hu li l-persuni b'diżabilità jgħoddu u mhux biss bħala statistika imma bħala umani. Aħna rridu nkunu parti mis-soċjetà, rridu nkunu parti mid-dinja tax-xogħol, mill-edukazzjoni, minn kull ma jeżisti. Però minn hawn nixtiequ issa nieħdu l-vija li s-settur tad-diżabilità jiġi imħares kif jiġu mħarsa drittijiet umani. Innota li d-diskriminazzjoni fuq persuni b'diżabilità għadha teżisti u wħud saħansitra ma jirrealizzawx li huma diskriminati. Tenna li l-edukazzjoni hija ċavetta. Nixtiequ naqbdu l-vija li l-persuni b'diżabilità ma tibqax minorità jew kantoniera tas soċjetà jew estensjoni oħra tas soċjetà, imma l-persuni b'diżabilità jiġu konsidrati bħala bniedem bid-dinjità kollha. Kompli titkellem magħna dwar dan il-punt il-President tal-End Daniela Xkembri li fil-Parlament tkellmet dwar l-aċċessibilità. Biex id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità ikomplu jissaħħu kif diġà qegħdin isiru u xwara kollox dejjem jista' jkun hemm kambjamenti f'kull qasam biex inkomplu nsemmaw leħenna f'dan il-qasam.